Tasal konferma oħra li l-Prim Ministru Robert Abela mhux se jieħu ebda azzjoni fil-konfront tal-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana. Dan hekk kif Abela jrid li Caruana titlaq minn jedda u ma jkunx hu illi jkeċċiha. Il-Gazzetta llum tirrapporta li minkejja d-dikjarazzjoni li jagħmel il-Prim Ministru li se jistenna l-eżitu kollu tad-diskussjoni fil-Kumitat tal-Standards, impressjoni minn diversi attivisti laburisti li jridu li Justin Caruana twarrab immedjatament. Iżda jidher li Robert Abela qed jibqa' lura milli jkeċċi lil Justin Caruana minħabba li ninsabu fuq l-adba ta' elezzjoni ġenerali u allura ma jridx jurta lil diversi attivisti u votanti għawċin. Robert Abela qed iżomm lura milli jieħu azzjoni fil-konfront ta' Justin Caruana anke jekk il-Kummissarju Hisler qal li hemm lok ta' investigazzjoni kriminali fil-konfront tal-Ministru. Bil-Pulizija fil-fatt ikkonferma li qed tinvestiga. Is-sieħeb ta' Justin Caruana kien tħallas 15,000 euro għal kuntratt ta' 3 xhur, kuntratt biex iżur l-iskejjel tal-Istat u jfassal rakkomandazzjonijiet ħalli jtejjeb l-isport f'dawn l-iskejjel. Ir-rapport tal-Kummissarju Hisler jgħid li saret ħidma biex tinħeba l-inkompetenza ta' Bogdanovic u li x-xogħol li tħallas għalih sar minn wieħed mill-konsulenti ta' Justin Caruana, Paul De Battista, u mhux mis-sieħeb tagħha. U brabta ma' din l-istorja l-editur tat-Times of Malta jgħid li governanza tajba tirrikjedi azzjoni f'konformità mal-istandards li jmorru lil mill-liġi. Għalhekk f'dan il-każ Caruana għandha titneħħa minnu fih mill-pożizzjoni tagħha ta' Ministru tal-Edukazzjoni. L-editorjal jgħid li quddiem dan kollu Robert Abela għandu nżomm f'moħħu li huwa il-Prim Ministru ta' pajjiżna u mhux membru tal-Ġudikatura. Dan għaliex meta jkun f'sitwazzjoni li jrid jieħu azzjoni fil-konfront ta' membru tal-Kabinett għandu l-vizzju li jirreferi għas-santa ta' dritt u jieqaf hemm. Dan meta jaf li teżisti dik li tissejjaħ responsabilità pubblika. L-editur tat-Times jgħid li l-rwol tal-Prim Ministru mhux li jagħti ġudizzju dwar il-Ministri u deputati tiegħu bħalma jsir f'awla tal-qorti, iżda ntu jagħti ġudizzju fuq bażi ta' standards morali u etiċi, fejn finalment għandu jiddefendi l-interess pubbliku għaliex f'dan il-każ kellek sparpaljar ta' flus in-nies, eluf mit-taxxi tagħna.